Tul il-jum tal-erba komplet il-votazzjoni bikrija għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Votazzjoni speċjali li kienet dedikata għal persuni li għandhom diffikultà ta' mobilta jew li jeħtieġu l-assistenza. Din is-sessjoni tal-votazzjoni saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'Tal-Pjetà bejn is-satej u 8 ta' filgħaxija. Bil-Kummissjoni Elettorali tal-Partit għamlet arranġamenti speċjali ħalli tiffaċilita l-votazzjoni għal kulħadd. Sa ftit wara l-ftuħ ta' din it-tielet ġurnata tal-votazzjoni bikrija kienu votaw diġà l fuq minn 50% tat-tesserati. B'kollox hemm 21,499 persuna li huma eliġibbli jivvutaw f'din l-elezzjoni li tiġi fit-tmiema nhar is-Sibt. Waqt intervent li għamel fuq Net FM is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid-Dimek irringrazzja lit-tesserati li diġà vvotaw u appella lil ftit inqas minn nofs li fadal biex jivvotaw sabiex jagħmlu dan għax huwa id-dritt u d-dover tagħhom. Din l-elezzjoni qed issir ukoll fl-isfond tal-pandemija tal-COVID-19 u għaldaqstant qed jittieħdu kull miżura ta' prekawzjoni possibbli deskritti mill-awtoritajiet tas-saħħa bħala miżuri li qed jitmexxew bl-aqwa standards. Dwar dan Zammid-Dimek saħaq li jemmen li f'din l-organizzazzjoni il-Partit Nazzjonalista diġà offra l-ogħla eżempji kif proċess bħal dan għandu jitmexxa. Wara s-sessjoni tal-erba l-votazzjoni bikrija tkompli il-ħamis u l-ġimgħa bejn is-6 u 9 ta' filgħaxija biex is-Sibt, il-jum propju tal-elezzjoni, il-votazzjoni tkompli bejn it-8 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar, bl-eċċezzjoni ta' Għawdex fejn hemmhekk is-Sibt l-elezzjoni tagħlaq fis-satejn ta' wara nofsinhar. Min imur jivvota għandu jħu miegħu id-dokument tal-votazzjoni li rċieva bil-posta. F'każ li tesserat ma jkunx irċieva dan id-dokument, dan xorta jista' jivvota bil-karta tal-identità.